B'investiment ta' 30 miljun euro għaddej ġmielu x-xogħol ta' rinnovar u tisbieħ fl-Isptar Monte Carmeli. Xogħol bżonjuż ħafna kif 25 sena ma sarx investiment u Monte Carmeli tħalla fi stat ta' abbandun u diżastruż li ma jagħtix dinjità lill-pazjenti. Il-kap eżekuttiv ta' Monte Carmeli, Stephen Sultana, tkellem dwar dan l-investiment li ser isir fuq medda ta' 5 snin fl-isptar kollu. L-aħħar investiment pratikament imur iktar minn 25 sena. Ġifieri issa ma nistgħux ovvjament nippretendu li ħsarat strutturali kbar li ġarrab matul is-snin isir f'temp ta' xhur jew snin. U kien proprju għalhekk li l-Gvern alloka din is-somma fejn baqa' aħna se ninvestu f'dan l-isptar biex nagħmluh skont l-international standards u li hemm bżonn isir irid isir. Bħalissa għaddej ix-xogħol fuq is-sala li kienet tintuża għal Physio Ward, sala stelqa fiha pazjenti sabiex jitranġaw is-swali l-oħra. Kif tixret il-plakka tal-inawgurazzjoni li hemm f'din is-sala, kien gvern laburista li fl-1997 wettaq investiment f'din is-sala. Ħaddiema tal-manutenzjoni tal-Isptar Monte Carmeli għaddejjin b'ħidma bla waqfin fejn inqaraw is-soqfa u sar xogħol ta' kisi. Twaħħlu wkoll is-servizzi tal-ilma ta' drenaġġ u kameras tas-sigurtà. F'din is-sala se jkun hemm 7 tikmamar, 5 minnhom swal li fihom se jkun hemm il-pazjenti. Fil-kmamar l-oħra se jkun hemm kċina u kmamar tal-banju. Sala oħra li għaddej ix-xogħol fuqha hija sala San George Prega li stilqa fiha 32 pazjenti nisa. Ix-xogħol fuq din is-sala kważi lest u l-pazjenti se jidħlu fiha fl-aħħar ta' Mejju. Bl-investiment li sar is-sala bdiet tieħu xeħta moderna fejn sar tibdil fis-suffett, xogħol ta' tisbieħ u fis-sistema elettrika. L-Isptar Monte Carmeli investa wkoll fil-boiler room fejn inxtara boiler ġdid sabiex fl-isptar ikun hemm il-masħun. Il-kap eżekuttiv ta' Monte Carmeli, Stephen Sultana, qal li Times of Malta ma kienitx korretta meta qalet li l-pazjenti qed jinżammu fi kmamar ikkundannati tal-isptar. Rridu nassiguraw lill-pazjenti u l-raba tal-pazjenti u anke lill-istaff li fl-ebda stante m'għandna pazjenti fil-postijiet dawk li kienu indikati bħala perikolużi dawn mhumiex aċċessibbli u mhuma aċċessibbli għal ħadd minnhom. Ovvjament ħanamluhom doable bil-xogħlijiet li se nagħmlu fil-jiem li ġejjin. Il-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi wkoll se tkun qiegħda tinvesti sabiex dan l-isptar ikun wieħed dinjituż. Hemm blokka partikolari, il-blokk 1 qed jaħdmu fuq wkoll il-periti u l-inġiniera tal-FMS u fil-frattem se joħorġu wkoll it-tenders allokati għal dik il-blokka u jekk Alla jrid fi żmien li ġej se nibdew ukoll naraw il-frott ta' dan ovvjament minħabba l-tendering procedure naraw il-frott ta' dan ix-xogħol kollu li rridu nagħmlu. Bħalissa fl-Isptar Monte Carmeli hemm mal-450 pazjent li qegħdin jingħataw il-kura bl-investiment serjejn sabiex dawn il-pazjenti jkollhom ambjent dinjituż li xirqilhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.